Id-disprata, il-portmoni dejjem vojt. Mara ta' 60 sena li tkellmet ma' ġurnalist investigattiv Joe McAuliffe waqt il-programm Sorsi Informati spjegat kif spiċċat f'xifer disprament. Qed inħossni qed niġġennem. Dejjem nikbi d-dar għal daw 7,000 m'għandix minn fejn ħallasom. Qed inħossni qed niġġennem imullem ħadd ma jaqbes għalija. Kulħadd jgħaddini biż-żmien. Il-mara spjegat kif spiċċat tiddejjen ma' ħafna nies f'Birkirkara. Dan ġara minħabba l-kontijiet eżaġerati tad-dawlu l-ilma li ilha tirċievi f'dawn l-aħħar snin. Joe McAuliffe staqsa lill-mara kemm ilha b'din il-problema. Minn dar gwellaw. Jien batuta ħafna, jien tet kemm għandi dejn ġew Birkirkara inħabba fihom, ħabba daw flus li ħaduli l-overpayment ta' 2,500. Minkejja li kemm il-darba tkellmet mal-Arms u spjegat kif dawn il-kontijiet ma jistax ikun li huma korretti u minkejja li dawn kull darba jgħidula li hemm żball u li se jirranġawula, dan qatt ma jiġri. Mr. Kippo għalli li kesi għandek żball, si jirranġaw li kuma ranġaw li qatt. Ikompli tispjega kif tħallas 100 euro u tirċievi kont ta' 300. Kontijiet dejjem jiżdiedu bl-interessi tant li għandha dejn ta' madwar 7,000 euro. Din is-sitwazzjoni dejnita ma' ħafna ġirien u wassala f'sitwazzjoni ta' faqar u nkwid kbir.